wasalna għal raba programm f'dina s-sensiela fejn qed nitkellmu meta jiġu l-ispirtu tal-verità. U qed ngħidu sa mill-ewwel programm din is-sensiela li meta jiġi l-Ispirtu Santu jammar fina imexxina fil-verità. U rajna x'inhi l-verità. Rajna l-verità hija il-kelma tal-Alla, it-Torah. Rajna wkoll għal David fuq it-Torah li hija dejjem li hija il-kelma tal-Alla hija l-liġi li fuq rridu nimxu. Rajna wkoll għall-Apostlu Pawlu meta kiteb pereżempju lil Timotju u lir-Rumani fejn għallhom, speċjalment il-Timotju għallu tinsaqat dak li inti studjajt, l-iskrittura mqazza li studjajt meta kont għadek żgħir. U għedna li x'kienet l-iskrittura mqazza f'dak iż-żmien, u biex ma nqogħdux nerġgħu nirrepetu nafu li Pawlu meta tkellem fuq l-iskrittura mqazza u meta tkellem fuq il-kotba dejjem kien qed jirreferi għal dak li hemm miktub fit-Torah. Il għaliex Pawlu kien studjuż tal-liġi, Pawlu kien studjuż tat-Torah. Pawlu kien jaf it-Torah bl-ammentu żgur li qatt ma seta' jasal biex jemmen illi illum it-Torah m'għadix aktar xi ħaġa li għandna nimxu fuqha, xi ħaġa li nkjaxxuha għalilna u għalaqna l-aħħar programm bi kwotazzjoni li Jaxxua qal f'Mattew 5 vers 17 fejn qal xejn taħsbu li ġejt biex inwaqqa' il-liġi u l-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqa' il-liġi u l-profeti imma ġejt biex inwettaqa biex inwassala għal perfezzjoni. Jiġifieri jiena ma ġejtx biex inwaqqa' l-liġi u l-profeti imma ġejt biex nurikom kif għandkom timxuha u jekk intom timxuha bħali tkunu qed timxu fil-perfezzjoni. Naf, m'għandix għalfejn noqgħod nirrepeti, il-perfezzjoni tasal biss permezz ta' Jaxxua l-Messija ġo fina, imma ma jfissirx li Alla ma jaranix perfetti meta aħna nimxu mal-kelma tiegħu. Bħalma diġà semmejna f'dan il-programm u anke f'ħafna tagħlim oħra il-patriarki kienu perfetti f'għajnejn Alla li xaġdem mxew mal-liġi. Rajna wkoll Marija, om Jaxxua u Giuseppi, missier protettiv ta' Jaxxua, instabu għaliex għażel lilhom il-mulej biex jitwielet Jaxxua u biex irabbu Jaxxua. Għax f'għajnejn Alla l-missier daw kienu perfetti. Kienu perfetti għaliex għax dejjem imxew mal-liġi tiegħu. L-istess liġi illi meta jiġi jammar fina l-Ispirtu Santu imexxina fiha, jurina fejn iridu nimxu il-verità. Biex nibdew il-programm tal-lum ħammorru fuq rakkont partikolari u inħeġġitkom ħbib tiegħi illi iżommu l-Bibja magħkom dejjem araw li dak li qed ngħidulkom qed nikkwotawh mill-kelma tal-Alla, mhux għal dak l-istudjuż, mhux għal dak il-pastor, mhux għal dak il-kittib ta' dak il-famuż ktieb, imma x'qal il-kittib ta' dan il-famuż ktieb. X'qed jgħid Alla li jispira dawn il-kotba, li jispira l-Bibja. U minn hemmhekk irridu naraw. Ma ninsewx x'qalilna Jaxxua stess. Illi fi Ġwanni 16 vers 13 qalilna meta jiġi l-Ispirtu tal-Verità iwassalkom għal-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. Din interessanti ħafna meta jgħidilna nħabbrilkom il-ġejjieni. Illa li hemm ħafna illi jgħidu li huma profeti illum il-ġurnata u mhux qed ngħid li ma jistax ikun hawn profeta għaliex anki nafu aħna li fl-atti tal-Apostli kien hemm min Alla uża biex jipprofetizza pereżempju il-Ġu ġewwa Ġerusalemm. U għaldaqstant in-nies setgħu jiġbru u jibgħatu mezzi ta' għajnuna lin-nies li kienu qed jibgħatu l-ġuħ permezz li kienu jafu b'din profezija. L-iżball huwa hawnhekk li llum għandna ħafna nies, ħafna hekk imsejħa għalliema tal-kelma illi jgħidu li huma profeti, jgħidu li huma apostli u tismagħhom jagħmlu l-profeziji left, right and center ishom qed jagħmlu l-pastizzi. Pereżempju jiena ma ninsaqat meta għalliem partikolari tal-Knisja Evanġelika li kont nattendi jien għamel profezija u qal illi kienet ġejja mewġa
għolja aktar mill-Knisja tar-Rabat u li kienet ġejja fuq Malta. U peress li kellu din il-viżjoni beda jalarma n-nies u jafżhom biex min għandu shelter jippreparah il-għad fuq li jkun jista' jidħol ġo fih. Literalment tkun profeta fals biex tgħid li ġejja mewġa għolja daqs il-Knisja tar-Rabat u n-nies tagħdilhom jidħlu fix-shelter. Għaliex? Għax il-mument li tiġi din mewġa inti u l-familja tiegħek u l-eżiż raba tiegħek li tkun ġbart miegħek biex suppost jisalvaw għax hekk qallek dan għallim terqu ġo dan ix-shelter. U hawnhekk tinduna minnu verament profeta sewwa, minnu profeta tajjeb li jkun qed jirċievi mistax Mantalla u jwaslu u minnu dak il-profeta fals, speċjalment meta jibdew jagħmlu profeziji ta' affarijiet li ma jseħħux u l-mulej għalina dik hija waħda mill-provi li daw in-nies huma profeti folots. Imma, ejja ħalli nidħlu għal programm illi għandna llum. Għaliex qabel nibdew nixtieq ngħid illi mewġa tista' tfisser ħafna affarijiet. Mewġa tista' tkun il-kelma t'Alla. Għax l-ilma dejjem kienet il-kelma t'Alla fil-Bibja. Jista' jkun li ġejja dil-mewġa ngħid li dil-mewġa diġà ġiet għaddiet minn fuq Malta, imma kienu ftit dawk li ndunaw biha. Dina il-mewġa ta' hekk imsejħa revival. Għax ma inti għandek kelma t'Alla tiksil Malta għandek revival. Imma mhux kulħadd jinduna bih, ftit huma dawk li jisimgħu l-Alla jgħidilhom oħorġu minna uliedi u ejjew imxu wara l-kmandamenti tiegħi. Ftit huma u dil-mewġa se tagħtiret hekk ukoll. Ejja ħanibdew il-programm. Mattew, illum ħanaqbdu rakkont, nippruvaw naqbduh u nispiċċaw biex nagħlqu din is-sensiela. Ħanaqbdu r-rakkont ta' meta Jaxua wara li tagħmmet ġie maħħud fl-ispirtu ġo d-deżert. Issa, qabel nibdew naqraw il-rakkont. X'jiġifieri l-ispirtu ħadu fid-deżert? Jiġifieri qabdu mill-idej ħolli jekk ħadu miegħu fid-deżert? Le. Jaxua fl-ispirtu tiegħu ħass li kellu jmur jagħmel 40 jum sawma ġo d-deżert. Ħass fl-ispirtu tiegħu għax l-ispirtu t'Alla hekk għallu biex jagħmel. Mela, iftħu l-kelma t'Alla f'Mattew kapitlu 4. Mattew kapitlu 4 u ħanibdew l-ewwel minn versi 1 sa 4. U versi 1 sa 4 jaqraw hekk. Imbagħad Jaxua kien maħud mill-ispirtu fid-deżert biex jiġġarrab mix-xitan. U wara li sam 40 jum u 40 lejl, fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resa it-tentatur u qallu, jekk int l-iben t'Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Imma wieġeb u qal. Jaxua ġifieri ħirrispondi s-Jaxua. U miktub, mhux bil-ħobs biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Meta Jaxua lix-xitan qed jgħidlu hemm miktub, għal xiex kien qed jirreferi? X'kien hemm miktub? Fejn kien hemm miktub? Bħalma xbajna ngħidu f'dan il-programm, jekk l-ispirtu huwa l-gwida, it-Tora hija l-boxla. L-ispirtu gwidah il-Jaxua biex jirrispondi mill-kitba t'Alla minn ġo t-Tora. Meta Jaxua, dan importanti għax dan ħan ikkonkludu bih fl-aħħar tal-programm. Meta Jaxua ġie tentat mix-xitan, kif iġġilidlu lill-għadu? Kif irreżistih lill-għadu? Lill-għadu rreżistih billi qallu hemm miktub. Mela, allura qed naraw il-Jaxua juża it-Tora biex jeleb lill-għadu, biex jereb l-xitan. U din hija interessanti u naraw għalej l-aħħar ta' l-istudju. Imma biex inkunu nafu Jaxua fejn kien qed jikkwota, għax ħafna ma jafux li Jaxua dejjem tkellem u qal affarijiet minn ġol kelma t'Alla, ma kienx jgħid affarijiet li mhumiex fil-kelma t'Alla.
U biex tkunu tafu Jaxua fejn kien qed jikkwota, allura tidu tmorru fil-ktieb tad-Dewteronomju, il-ktieb tad-Dewteronomju kapitlu 8 vers 3, tinsewx dejjem ngħidu il-ktieb tad-Dewteronomju huwa djarju ta' Mosè li fih kien kiteb dak kollu li għadda minnu mal-poplu Iżraelit u x'kien jaqallu Alla u x'ġara. U hemm miktub Dewteronomju 8 vers 3 Mosè kitab hekk. Huwa ċeknek qed jirreferi għal Alla l-Missier, qed ikellem lill-poplu Iżraelit. Ried li tbagħat il-ġuħ imbagħad temek il-manna. Kulħadd jafa l-istorja ta' meta kienu bil-ġuħ u tom il-manna mis-sema. Li lajnt u laqqas missierierek ma kontu tafu biha. Biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fom il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Dan huwa il-vers li Jaxua kwota. Vers Dewteronomju kapitlu 8 vers 3. Jaxua bekk irreżistih lix-xitan billi kwota dan il-vers, billi kwota it-Tora, billi kwota il-liġi. Imma ejja ħankomplu fl-istess tip ta' Mattew. U issa ħammorru versi minn 5 sa 7. Imbagħad ħadu x-xitan il-belt imqazza u qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk int li bent Alla, intefa' għal-isfel għax hu miktub jordna l-anġli tiegħu għalik u jerfgħuk fuq idejhom biex ma taħbadx ma xi ġebla riġlejk. Qallu Jaxua: hu miktub ukoll la ġġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Fuq dan għaż-żewġ frażi x'qal fuq Salm 91 illi kwota x-xitan u r-risposta ta' Jaxua ħanamlulkom programm li jitkellem fuq il-COVID-19 coronavirus. Imma biex inkomplu bil-programm tagħna llum, qed naraw li anke x-xitan jafa l-kelma. Għal min ma jafx hawnhekk ix-xitan kien qed jikkwota minn Salm 91. X'reġa' għamel Jaxua hawnhekk? Reġa' rrefera għat-Tora, ispirat mill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li huwa l-gwida tagħna, l-istess kien il-gwida ta' Jaxua, idderġih biex jirrispondih minn ġo t-Tora, minn ġo l-kelma ta' Alla. U naraw li Jaxua reġa' risponda u qal: u miktub la ġġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Għal dawk li ma jafux mill-liema parti tat-Tora kien qiegħed jikkwota Jaxua, nerġgħu mmorru fil-ktieb tad-Dewteronomju din id-darba kapitlu 6 minn versi 16 sa 18. U Dewteronomju 6 minn 16 sa 18 jaqra hekk: la ġġarbux lill-mulej Alla tagħkom bħalma ġarrabtuh f'Massa. Ħarsu sewwa l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom u l-praċetti u l-kmandamenti li tak. Int tagħmel is-sewwa u t-tajjeb f'għajnejn il-mulej biex ikollok ir-risq u tidħol u tieħu f'idejk l-art tajba li l-mulej ħalef lill-missierietek. U mbagħad tkeċċi barra l-edewwa tiegħek minn quddiemek bħalma tkellem il-mulej. Ħbib tiegħi dawn huma kollha kwotazzjonijiet kollha vrus illi illum il-ġurnata minn dak li hija d-dinja huma importanti li tkunu tafuhom. Kif se nerbuh l-għadu? Kif se nerbu l-edewwa tagħna? Kulħadd jaf dan għall-COVID-19 coronavirus huwa l-għadu tagħna. Mhux xi ħaġa li huwa ħabib tagħna żgur. U qiegħed hemm biex ħassnilna saħħitna biex anke forsi jeqridna għal-dejjem joqtolna. Kif rridu neħilsu minnu? Ħanamlulkom programm fuq ta' imma l-mulej stessa hekk qed jgħidilna ta'. Qed jgħidilna ħarsu sewwa l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom u l-proċetti u l-kmandamenti li tak. Għaliex trid tagħmel hekk biex ma ġġarrabx il-mulej. Għax meta inti m'intix iżżomm il-kmandamenti u tippretendi issa li titlob Salm 91 fuqek, inti qed tiġġarrab il-mulej. Inti qed tgħidlina ma rridx nimxi mal-liġi tiegħek, imma jien naf li inti ħatilqali mid-deni. Kemm aħna żbaljati, tibżax il-programm ta' wara da, qed naħdmu fuqu. Mhux se nduma ma noħorġuh.
Ejja ħankomplu. X'qed naraw mela? Qed naraw li Jaxua reġa' irribatti lix-xitan, reġa' irreżista lix-xitan billi x'għamel kwota mit-Tora. L-istess Tora billi bħalma taraw ix-xitan ukoll jafa, imma din id-darba waqt li x-xitan kien qed juża t-Tora biex jipprova jwaqqal Jaxua, Jaxua ispirat mill-Ispiritu Santu bħala l-gwida tiegħu uża t-Tora illi hija l-boxla li fuqha rridu nimxu. Naddu għat-tielet parti ta' din il-ġrajja u ħankomplu naqraw Mattaw 4 sa din id-darba minn versi 8 sa 11. Ħadu wkoll ix-xitan fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-kobor tagħhom kollu u qallu dawn kollha nagħtihomlok jekk tinxtaħed tqimni. Qallu Jaxua, itlaq ja xitan, għax hu miktub il-mulej Alla tiegħek tqim u lilu waħdu taqdi. Fejn hemm miktub? Nerġa' nagħmel il-mistoqsija jien. Kull darba li Jaxua rrisponda lix-xitan biex jirreżistih, dejjem qallu hemm miktub. Fejn kien qed jirreferi? Għalli ma kitba kien qed jirreferi Jaxua għal-liġi talla. Dik l-istess liġi li ħafna knejjes nsaħħob insejħlhom jien franchise Amerikani jgħidu li m'għadniex taħta. Jgħidu li m'għadniex taħta din il-liġi aħna. Allura kif ħan nirreżistuh ix-xitan illum jekk aħna m'aħniex taħt il-liġi? Mela nista' nirreżisti x-xitan waqt li qed nagħmel dnub. Ma nistax, jekk jien qed nagħmel dnub, jien ħaġa waħda max-xitan. Irrid nieqaf nagħmel id-dnub. U meta naqaf nagħmel id-dnub, inkun qed nibda nobdi l-liġi. Għax il-liġi tgħidlek la toqtolx, la tisraqx, la taħlifx ħażin, ħobb il-lajlek. Meta tibda tagħmel dak l-affarijiet, imma dak parti minnhom tax hawn min jgħidli ħajlek kollha nagħmelhom jien. Ma mbagħad għandek ħobb il-Alla, għandu jkollok Alla wieħed biss, ejwa mhux wieħed biss kulħadd jgħid li għandu. Qed nitkellem fuq il-Kristjani jintaw il-Kattoliċi ġifieri. U la tagħmel statu tidurahomx l żgur, anzi dak huwa t-tagħlim tal-Knisja Evanġelika li ma jkollok statu tadurhom. U naqbel magħhom ta'. Weġġeħ il-Mister ukoll ommok, naħseb li kull Kristjan jħobb l-ommu u l-missieru. U meta niġu r-rabat mandament ftakar biex iżomm il-jum tas-Sibt Qaddis. U hawnhekk fejn ħafna kien sejħa Kristjani tara il-vera spiritu tagħhom fil-ispiritwalità. Tidduna verament x'inhuma. Il-moment li semmilhom dan il-kmandament. Imma ejja ħankomplu. Qed naraw bibtiegħi Jaxua jerġa' jikkwota mill-liġi talla biex jirreżisti l-xitan. U nerġa' ngħid għal dawk li ma jafux minn fejn Jaxua kien qed jikkwota immorru Deuteronomju kapitlu 6 vers 13 fejn jaqra hekk. Tibża mill-mulella tiegħek lilu sservi u taħlef bismu. Kwotazzjoni differenti minn din imma huwa hija l-istess ħaġa. Il-mulella tiegħek tqim u lilu waħdu taqdi. Dik kien qed jikkwota Jaxua minn Deuteronomju kapitlu 6 vers 13. Igwidat mill-Ispiritu Santu ta' x'għandu jirrispondi, Jaxua irrisponda mit-Tora. Lehem igwidah l-Ispiritu Santu? U hekk suppost jagħmel lilna li ngħidu li aħna Kristjani, li ngħidu li aħna nemmnu f'Jaxua. Jekk verament aħna nemmnu f'Jaxua, jekk verament aħna Kristjani, suppost li aħna mimlin bl-Ispiritu Santu. U jekk aħna mimlin bl-Ispiritu Santu, ma jistax l-Ispiritu Santu jgħidlek lillum m'għadniex taħt il-liġi. Jekk l-Ispiritu tiegħek qed jgħidlek hekk, iċċekkja bliema spiritu inti mimli. X'ġara? X'tgħidilna il-kelma li ġara meta ix-xitan profettanta lil Jaxua, Jaxua irreżistih billi kwota l-iskrittura u vers 11 jgħidilna hekk. Imbagħad ix-xitan ħallih u resqu l-anġli jaqduh. Interessanti li. Interessanti li il-fatt li Jaxua kien qed juża it-Tora biex jirrispondi lix-xitan li kien qed jipprova jwaqqgħu fid-dnub
ix-xitan kellu jaħrab. U dina tfakkarni allura fil-famuża ittra li ġalbu kiteb lid-dixxipoli il-dawk li kienu inferxa mad-dinja kollha, għal min ma jafx li l-poplu tal-lu inferrex mad-dinja kollha. Nħeġġiġkom porru tisimgħu dana it-talim li għandna kemm fuq YouTube u kemm fuq il-website messianicmalta.org. Imma biex inkomplu bil-programm tagħna x'jgħidilna ġagbu kapitlu 4 vers 7. Naqraw flimkien. Mela oqgħodu għar-rieda talla ifqu l-xitan u jaħrab minkom. Kif ser nifqulu l-xitan? Billi noqogħdu għar-rieda talla. U x'inhi r-rieda talla? Biex tkun taf x'inhi r-rieda talla, bil-fors trid taqra l-liġi għax il-rieda talla fil-liġi tiegħu qiegħda. Ir-rieda talla hija dik li qal in-nisma da għamluh, imma da ma tistgħux tagħmluh. Mela x'inhi r-rieda talla, x'inhi li rrid nagħmel jien, x'inhu li ma rridx nagħmel jien. U meta tibda timxi ma' dawk l-affarijiet, meta tibda timxi mat-Tora, ix-xitan jaħarbek għax inti qed tirreżistih. U bħalma għamel Jaxuwa rridu nagħmlu aħna. Il-moment li x-xitan jiġi u jittantak u aħna nafu il-mezz tax-xitan kif ilu biex jittantana, l-ewwel ma jibdewha minn ġo moħħna. U x-xitan ifesfislek xi ħaġa ġew idnejk. Kif ħadd irribattih? Hemm miktub. Imma inti x'ħadd ikkwota? Meta ħadd jgħidu hemm miktub, x'ħadd ikkwota? Xi qrajt fuq xi ktieb li kiteb xi evanġelista? X'ħadd ikkwota? Xi smajt il-passer tiegħek hekk minn fuq il-pulptu? Jew x'hemm miktub fil-kelma talla. Ħafna Kristjani ma jistgħux jirrispondu lix-xitan b'dak li hemm miktub fil-kelma talla għaliex għax illum ħafna Kristjani għax imqarqinu mal-minek mhumiex taħt il-kelma talla. Għax meta tgħid li llum m'għadniex taħt il-liġi, inti qed tgħid li m'għadniex taħt il-kelma talla. U allura qed naraw f'dana ir-rakkont ta' Jaxuwa, ta' Mattew, fir-rakkont ta' Mattew fuq Jaxuwa, qed naraw kif l-Ispiritu kien il-gwida u t-Tora kienet il-boxra. U qed naraw ukoll illi jekk Jaxuwa huwa verament l-eżempju tagħna, allura aħna bħalu rridu nagħmlu. Ma tistax inti tgħidli Jaxuwa huwa l-eżempju tiegħek, inti qed timxi wara Jaxuwa u mbagħad tiġi tgħidli m'għadniex taħt il-liġi, ma jistax ikun qed timxi wara Jaxuwa, jiddispjaċini. Għaliex Jaxuwa kien sottomess taħt il-liġi talla 100%. Għaliex għax Jaxuwa huwa l-liġi talla magħmul bniedem. Jaxuwa bil-fors kellu jimxi wara l-liġi. Mela jekk inti tittimxi wara Jaxuwa, inti tittimxi wara l-liġi. Għaliex kien perfett, għaliex Jaxuwa huwa l-uniku wieħed perfett. Għax kien l-uniku wieħed li żamm il-liġi kollha kif suppost. Aħna bħalu rridu nagħmlu, wara jridu mmorru. U Alla iżommna perfetti f'għajnejh. Meta jaħares lejni għandna perfetti. Għaliex għax qed nippruvaw nimxu dik il-mixja li mexa Jaxuwa. Bħalma diġà qedtilkom fil-programm ta' qabel, ir-re, meta kien ikun hemm re maħtur ġewwa Iżrael, rid jikteb kopja tat-Tora għalih min fuq il-kopja li kellhom il-Leviti. Din hija xi ħaġa interessanti li ħansemmu f'dan il-programm ħalli kif qedtilkom nippruvaw nagħlqu dan il-programm. Li hemm tajjeb illi aħna, illi Pietru aħna saltna ta' assisin, aħna saċerdozzi Jurja, aħna li aħna rejiet mar-re tagħna m'għandniex għalfejn noqogħdu nikdbu kopja tal-liġi. Il għaliex suppost il-liġi talla qiegħda f'qalbna. Suppost li aħna naqrawha, suppost li nistudjawha, u għax naqrawha u għax nistudjawha, suppost illi qiegħda ġo qalbna. Dejjem
jekk nemmnu li Jexua huwa l-kelma t'Alla, li huwa t-Tora magħmul bniedem. Jekk inti temmen f'Ġesu illi qal li issa m'għadniex taħt il-liġi, mela inti f'qalbek m'għandekx il-Jexua tal-Bibja. Imma għandek xi ħaġa differenti. Nitkellmu fuqha fuq programm ieħor iktar il-qoddim. Għaldaqstant, jekk inti għandek il-Jexua f'qalbek, jekk verament Jexua tal-Bibja qiegħed f'qalbek, mela allura inti suppost li għandek verament it-Tora ġewwa qalbek. U ma ninsewx li qed ngħidu li r-re kien ikollu żewġ kopji tal-liġi. Meta re kien ikun maħtub ġo Iżrael u jikteb kopja kien jikkupja minn fuq il-Tora li kellhom il-Leviti l-qassisin, u allura kien ikollu żewġ kopji. Illa għaliex kien ikollu żewġ kopji. Waħda kien ikun irida biex meta joħroġ barra mill-pajjiż joħodha miegħu l-għonet biex kun jista' jaqra kuljum, jistudja kuljum u jsomma f'qalbu bħalma qalilna David, u apparti hekk jekk jinqala xi ħaġa illi ikollu r-re jagħmel anke ta' imħallef dejjem seta' jirreferi xi tajt il-liġi t'Alla biex jiddeċiedi dak il-każ partikolari. Il-kopja l-oħra li kienet għand il-Leviti kienet dejjem teqpa' fit-teżor, it-treasury. It-treasury bl-Ingliż it-teżor. Il għaliex anke waqt li rreqed barra mill-pajjiż, seta' jinqala xi ħaġa fil-pajjiż u l-qassisin illi setgħu jiddeċiedu l-każi li kien jiġri, allura kellhom huma wkoll kopja tal-liġi waqt li r-re qiegħed assenti sabiex minn fuqha setgħu jaqtaw u jiddeċiedu il-każijiet li kien ikollhom qudiemhom. U allura qed naraw li ir-re kellu kopja f'idu u kellu oħra kopja fit-teżor. U dina hija importanti ħbibtiegħi. Importanti għas-sempliċi raġuni illum m'għandniex ħalbdew minn hemm, illum m'għandniex għalfejn noqogħdu nikbuha qiegħda ġo qalbna, imma anke illum il-mezzi tat-teknoloġija nistgħu nniżluha fuq il-mobile u l-mobile dejjem fuqna allura tista' tgħid kull fejn morru għandna l-Bibja. U l-oħra tgħidilna l-kelma kienet tkun fit-teżor. Għalax għal Jexua fil-Vanġelu ta' Mattew, Mattew kapitlu 6, vers 21, għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Mela, għara kemm sabiħa din. M'għandniex għalfejn nikdbuha. Qed ngħidu llum aħna għandna il-Bibja fuq il-mobiles, imma ħbib tiegħi kemm il-darba ninqabdu bil-mobile mingħajr charge. U jekk tiġi bżonn tiltaqa' ma' bniedem u titkellmu fuq il-kelma t'Alla, x'se tagħmel? Għalhekk irid ikollok waħda f'idek u l-oħra fit-teżor. Irid ikollok kopja dejjem fuqek jekk mhux hekk. Laqas fuq il-mobile diġitali, waħda diġitali, imma barra dik trid tkollok waħda fit-teżor. U Jexua qalilna li t-teżor huwa qalbna. Skont x'għandek f'qalbek. U jekk inti qalbek hija t-teżor mela f'qalbek, suppost bħalma l-Leviti kienu jżommu l-Bibja fit-teżor, fit-treasury hekk ukoll aħna rridu nżommu il-kelma t'Alla, it-Tora, il-liġi t'Alla f'qalbna. Nerġa' ngħid, jekk Jexua kien qed jirreferi għal Tora, kull meta tkellem aħna li rridu nimxu wara Jexua, allura rridu dejjem nimxu mat-Tora. Aħna mberkin ħbib tiegħi. Imberkin fis-sens li aħna għandna l-Ispiritu Santu jammar fina. Il-poplu Ludi kellu l-Ispiritu Santu mill-bogħod. Il-poplu Ludi ma kellux l-Ispiritu Santu bħalma aħna, kien ikun ir-re li kien jinżel fuq l-Ispiritu Santu, jew il-profeta li kien jinżel fuq l-Ispiritu Santu, jew il-qassis il-kbir li kien jinżel fuq l-Ispiritu Santu, u ikellem il-poplu. Aħna mberkin, għax aħna suppost li kull wieħed waħda minna għandna l-Ispiritu Santu jammar fina.
U jekk verament l-Ispiritu Santu qiegħed jammar fina, suppost imexxina għat-Torah. Aħna min-naħa l-oħra imberkun ukoll. Il għaliex waqt li twilidna kollha kemm aħna tista' tgħid ġo pajjiż pagan, letteralment, meta inti għandek pajjiż immexxi minn Knisja Kattolika Rumana, inti għandek pajjiż pagan. Imma għall-grazzja t'Alla kollha ġejna għall-verità. Jiena ġejt għall-verità meta kelli 45 sena. Kelli żmien ma kontx għad nisgħid, ma kontx ta' 10 snin, 12 sena, 13, 14, le, ta' 45 sena jiena sibt il-verità. U l-moment li sibt il-verità, il-moment li ntlej bl-Ispiritu Santu, beda jmexxini fil-verità. L-ewwel sibt il-Jaxua, iltqajt ma' Jaxua, għamiltu s-situ s-Salvatur tiegħi. Intlej bl-Ispiritu Santu, l-moment li tintelab bl-Ispiritu Santu, irid bil-fors jigwidak lejn il-kelma t'Alla. Ma jistax jigwidak lejn talim ieħor, jekk inti għadek qed taqa' taħt talim ieħor, iċċekkja xi spiritu inti mimli bih. Ejja ħanaraw xi jgħid Ġwanni, ejja morru fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 12, Ġwanni 12, vers 49. Ġwanni 12, vers 49. Għax jien, dan huwa Jaxua qed jitkellem, jien ma tkellimx minn moħħi imma l-Missier li batni, u ordnali x'għandi ngħid u nagħlem. Mela, u ordnali x'għandi ngħid, mela kull meta tkellem Jaxua, tkellem għax ordnalu Alla permezz tal-Ispiritu Santu, bħalma rajna fir-rakkont ta' meta ġiet tentat mix-xitan. Imma meta tkellem Jaxua, meta Allak mandaħ jitkellem, fuq ixtkellem, dejjem fuq il-liġi, dejjem fuq it-Torah, dejjem lem mipponta Jaxua, dejjem lem gwidana. U għalhekk għalilna jkun aħjar għalikom illi jiena nitlaq għax meta jiġi hu l-Ispiritu tal-verità, imexxikom fil-verità kollha. Ma rridx iħallina waħidna Jaxua, għax jaf illi waħidna ma konniex kapaċi ħanaslu, bħalma ma kienux kapaċi jaslu in-nies ta' żmienu. Imma permezz tal-Ispiritu Santu, jekk verament inti mimli bl-Ispiritu Santu, irid imexxik lejn il-liġi t'Alla, dik il-liġi li l-Knisja Kattolika walbet totalment u l-Knisja Evanġelika tgħid illi m'għadniex taħta. Nerġa' ngħid jiena ma naqbilx ma dan għaliex Jaxua bħalma qed naraw dejjem kwota lila u jiena irrid nimxi wara dak li jgħid Jaxua. Ejja immorru wkoll nerġgħu fil-Vanġelu ta' Ġwanni din id-darba kapitlu 7. Immorru kapitlu 7 malaj. U f'kapitlu 7 immorru vers 18. Kapitlu 7 vers 18 illi jaqra hekk. Min jitkellem minn rasu ifittex ġieħu, imma min ifittex ġieħ minn batu dan jgħid is-sewwa u m'hemmx erq fih. Meta inti qed tgħid li aħna m'għadniex taħt il-liġi, inti qed tfittex il-ġieħ u l-glorja tiegħek. Il għaliex għax imbagħad tista' tagħmel il-liġijiet int biex in-nies jimxu warajk. Imma mhux hekk qed jgħid Jaxua. Mhux hekk qed jgħid Jaxua. Jaxua bħalma rajna l-vers kompla, imma min ifittex ġieħ minn batu dan jgħid is-sewwa u m'hemmx erq fih. Meta inti tfittex il-ġieħ, meta tfittex meta tiglorja l-Alla l-Missier, Alla l-Missier li ħajmlik bl-Ispiritu Santu se jgwidak lejn il-kelma tiegħu. Ħanifqu b'dana l-istudju, b'dan it-tagħlim ħbib tiegħi. Nispera li kienet sensiela li laqtitkom, li joġbitkom. Nispera li l-messaġġ tagħna qiegħed jasal, il-messaġġ tagħna ħadd dejjem huwa wieħed, aħna llum għadna taħt il-liġi ta' Alla l-Missier. Id-differenza qedaw, xi ħaġa li dejjem ngħidu aħna illi meta l-kelma t'Alla tiġi maqluba mill-oriġinalità tagħha, mill-lingwa oriġinali tagħha għal-lingwa ixini f'kull pajjiż titlef
ħafna minn dak illi l-kelma qiegħda tgħid. Waħda minnhom pereżempju hija l-kelma saltna. Mhux ħanoqgħod nidħol fit-tagħlim għaliex huwa twil u mhux loku f'dan il-programm, imma meta naqraw ħafna drabi il-kelma saltna, meta hija huwa rrefera għas-saltna, il-kelma propja mhijiex saltna, imma hija renju. Tgħidlix differenza tagħmel. Tagħmel għaliex hemm mod jekk aħna qed ngħixu diġà fis-saltna huwa mod. Imma jekk qed ngħixu fid-dinja taħt ir-renju tagħha huwa xi ħaġa oħra. U fil-fatt aħna nafu li għalkemm qegħdin fid-dinja m'aħniex ta' din id-dinja, għaliex? Għaliex għalkemm aħna qegħdin fid-dinja m'aħna nimxu taħt ir-renju ta' Alla. U meta nimxu taħt ir-renju ta' Alla nkunu nistgħu ngħaddu għas-saltna tiegħu fil-ħajja ta' dejjem. Ħbib tiegħi ma baqli xejn aktar xi nżid fuq is-suġġett f'dana is-sensiela, infakkarkom dejjem illi aħna issibuna fuq il-website tagħna s-sit elettroniku Malta Messjanika, messjanikmalta.org, jew inkella bħalma qed jarawna ħafna fuq YouTube u nirringrazzja għal dawk illi qed jagħmlu subscribe, ifisser li qed tinteressaw ruħkom fit-tagħlim, nitolbu aħna ta' Messjanik Malta nitolbu għalikom ħalli l-Mulej verament jiftħilkom għajnejkom u jiftħilkom qalbkom, ħalli verament titbattlu minn dak li tallimtu u terġgħu tibdew mill-ġdid. U biex tibda mill-ġdid ħbib tiegħi, jiena ma ngħidlekx bħalli jgħidulek ħafna rajja spiritwali ibda issa mit-testament il-ġdid. Jiena ħanejdlek ibda dan il-ktieb mill-bidu għax inkella ma tistax tifhem x'hemm fit-testament il-ġdid. Sakemm narawkom għall-programm għas-sensiela ġdida li jmiss bib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika nixtieqilkom l-sbaħ xewqat, għena u saħħa u ġid xalom.